Mit-2 17 ta' April jerġa' jibda jiltaqa' l-Parlament wara l-wafqa lejt biex bekk tkompli l-ħidma fuq emendi u abbozzi ta' liġi ġodda li jolqtu lil kull tessu tas-soċjetà. Dan flimkien ma' numru ta' diskussjonijiet fuq diversi temi kurrenti u li l-poplu jkun jista' jsegwihom sabiex iżomm aġġornat ma' kull żvilupp importanti li jsir. Tkellimna mal-wib tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista, is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul, li rrimarkalna dwar ix-xogħol li hemm lest biex jibda jiġi indirizzat min-naħa tal-Gvern. Fost l-oħrajn semma l-emenda li titratta il-vjolenza domestika. Ħankomplu niddiskutu l-emendi li jitrattaw il-vjolenza domestika fej bħala gvern qed nirrikonoxxu li din mhux problema ta' x'individwu wieħed biss imma problema li tolqot is-soċjetà kollha. Huwa suġġett sensittiv u delikat u allura żgur li ħajkun qed iqajjem dibattitu interessanti fil-Parlament. Barra minn dan se jiġu trattati abbozzi li jolqtu wkoll is-setturi tal-agrikoltura, tas-sajt u tal-kostruzzjoni. Hemm abbozz ukoll li jitratta diversi emendi fuq l-agrikoltura u s-sajd u abbozzi ieħor interessanti ħafna huwa dwar ir-regolamenti ġodda li jitrattaw il-kostruzzjoni u hawnhekk anke bħala gvern qed nuru nirrikonoxxu li dan is-settur kellu jissaħħaħ. Dan flimkien ukoll ma' diskussjonijiet li se jittrattaw fost oħrajn l-estimi tal-awtoritajiet f'pajjiżna. Andy Ellul temm jgħid li b'din il-ħidma il-Gvern qed iħares il quddiem sabiex ikompli jwettaq il-pjan ta' ħidma tiegħu f'dak li huwa l-manifest elettorali tal-Partit Laburista favur kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd. Bħala gvern aħna nħarsu il-qoddim biex inkomplu nwettqu il-proposti li għandna fil-manifest elettorali li llum jifforma parti mill-pjan ta' ħidma tal-gvern biex anki aħna bħala deputati u l-grupp parlamentari Laburista nibqgħu nagħmlu dik id-differenza fil-ħajja tan-nies biex fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ikollu kwalità ta' ħajja aħjar.